Sem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. U li illum nġbarna bħala kleru biex noqogħdu ftit miegħek kif inti kont tgħaddi s-sija twal ma' missierek. Qegħdin hawn f'dan il-post għażiż Marjan, post ukoll marbut mal-ispiritwalità ta' Dum Mikiel għat-Tard li tant kien għażiż dal-post għalih. Ħallina f'dal-mument nersqu lejk aħna u nitolbuk. Ġesu Ewkaristija, għal ftit ġejt noqgħod ħdejk sabiex nitkellem miegħek u nuri mħabbti lejk. Il-qaħħa din iż-żjara li llum erfajt għalik. Intaf li jien inħobbok u spiss niftakar fik. Glorja l-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Ġesu Ewkaristija, kull ħajr sinċir natik, tal-ġid li tajtni f'ħajti biex nibqa' nemmen fik. Allimni naraf sewwa li mħabba tiegħek lejja, allimni nżommok f'qalbi kuljum quddiem għajnejja. Glorja l-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Ġesu Ewkaristija, tal-lejl u n-nar is-sit, nofrilek dal-jum tiegħi bix-xogħol u bit-taħbit, nofrilek ħajti kollha bil-ferħ u n-niket tagħha, jien naf li inti trida u bożza donk tilqaħħa. Glorja l-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Ġesu Ewkaristija, mexxini fit-triq tiegħek, tħallini qatt fil-ħama u t-tajn tal-elt nitmiegħek. Ħarisni llum u dejjem mill-ħażen u mid-dnub, allimni nħobbi lilek kull ħin Ġesu maħbub. Glorja l-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek ikulli tritint kif is-sema hekk fl-ard. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Lejla tajba, fil-waqt li se nirriflettu ftit fl-imkien dwar Dum Mikiel u r-rieda ta' Alla, niftakru wkoll f'ħuna Dun Renato li għadu kif tilef lill-ommu u bħalissa għaddej il-funeral tiegħu, il-funeral tagħha. Kull meta kien ikollna adorazzjoni bħal din tal-lejla u konna nkunu quddiem Ġesu, b'riferiment għar-rieda ta' Alla, Dum Mikiel kien jgħid dejjem żewġ affarijiet, kien jgħidilna min jiftakar, kien jgħidilna li m'hemmx differenza bejn il-Knisja u d-dar ta' Nażaret. Fejn Marija imsejħa mill-anġlu lill-mulej qaltlu ikun minni skont kelmtek. Kif ukoll m'hemmx differenza mill-Knisja u l-ort il-ġinien taż-żebbuġ fejn Ġesu lill-Missier qallu ikun li tritjent mhux li ritjien. U dan kollu jagħmel ħafna sens għalkemm il-post mhux l-istess imma ċ-ċirkustanzi huma ugwali. Il-mulej li jsejħilna. Dum Mikiel
kien jirrepeti is-sentenza hawn jien il-qaddejja tal-mulej ħajkun minni skont kelmtek fil-bidu ta' kolazzjoni u kien jipprova lilna lil kull wieħed minna kien jipprova idaħħalilna f'moħħna biex nhar ta' tnejn filgħodu meta nerġgħu lura lejn is-seminarju kull wieħed minna nerġgħu nirrepetu l-istess frażi ta' Marija. Is-seminarju ma kienx għajr risposta għas-sejħa li Alla jagħmlilna. Kien qiegħed nitkellem fuq il-passat imma dan kollu jgħod tal-preżent. Fil-bidu ta' kull azzjoni li nagħmlu, fil-bidu ta' kull azzjoni anke liturġika, imma mhux biss, anke sempliċi tal-ħajja tagħna, Domichele kien iħobb jissuġġerixxi bil-qawwa fl-istil tiegħu biex nagħmlu dik li hu kien isejħilha l-pawsa mentali. Kien jixtieq li ngħixu fuq livelli mhux artifiċjali ma fuq livelli profondi. U kien jistedinna biex dak li nagħmluh b'intenzjoni tajba, b'intenzjoni retta u nagħmluh bħala risposta għal dak li jixtieq Alla minna u nagħmluh fl-istil ta' Alla. Meta kien jitkellem dwar ir-rida ta' Alla, Domichele kien isemmi żewġ sitwazzjonijiet. L-ewwel kien isemmi l-esperjenza li għaddejna minnha jew li għaddejjin minnha li m'għandniex kontroll fuqha. U spiss kien isemmi l-esperjenza tiegħu personali, anke dik tad-djufija tiegħu tal-mart tiegħu. U kien iħeġġiġna biex nilqgħu naċċettaw. Nilqgħu b'serenità il-persuna tagħna, l-istorja tagħna, il-ġrajiet ta' ħajjitna, is-sitwazzjonijiet tal-familji tagħna. U dak hu l-ewwel mod kif Domichele kien jistieden u jixtieq li aħna ngħixu ir-rida ta' Alla, però mbagħad kien hemm mod ieħor. Il-mod ieħor fejn il-libertà tagħna, fejn l-għażla tagħna, d-deċiżjoni tagħna jkollha iktar sehem. Fejn aħna għandna l-potenzjal, il-kapaċità, l-abilità illi niddixxernu, illi narfu dak li Alla jixtieq minna fil-futur jew fil-preżent. Imma dik il-parti tal-ħajja tagħna fejn aħna jkollna jew almenu jidrilna li jkollna xi ftit tal-kontroll. U hemmhekk Domichele kien jitlob, Domichele kien jgħidilna biex nitolbu ħafna. Kien jieqaf spiss u jissottolinea b'enfasi kbira il-kelmiet tal-missierna ikun li tritient kif fis-sema hekk fl-art. Ir-rida ta' Alla għalih kienet il-boxla, id-direzzjoni, l-iskop tal-ħajja tiegħu. Ġieli kellimna wkoll dwar il-konsolazzjoni u d-deżolazzjoni marbutin ma' rida ta' Alla. U aħna ta' seminaristi li konna, kull wieħed minna kien imur bil-bagalja tiegħu, kien imur bil-problemi tiegħu, bid-diffikultajiet tiegħu. U kien jipprova jagħmililna ċara li il-konsolazzjoni u d-deżolazzjoni huma effetti, huma frott tal-għejxien ta' rida ta' Alla, mhumiex sinjal ċar, sinjal li m'għandux għalfejn jiġi interpretat ta' dak li Alla jixtieq minna. Tantu hekk li kien jgħidilna li meta Alla jitlob minni xi ħaġa illi se tibbuttani biex nissagrifika li l-nifsi, jien se jkolli esperjenza, sensazzjoni almenu f'dawk il-momenti ta' deżolazzjoni, ta' tbatija. Kien jgħidilna b'mod ċar li d-deżolazzjoni ma tfissirx li aħna maħniex nagħmlu rida tal-missier, anzi. Imbagħad kien jitkellem il-konsolazzjoni, kemm dik ambigwa, il-konsolazzjoni li
spiss ikollna meta ma nwettqux dak li jixtieq li ma nwettqu dak li aħna nħossu l-bżonn tiegħu b'mod personali, b'mod individwali. U fil-fatt inkunu qegħdin nitqu bina nfusna. Imma kien ikellimna wkoll dwar il-konsolazzjoni vera, dwar il-paċi vera. Ir-rida tiegħek hi s-sliem tagħna. Dik il-paċi vera li jew kien jurina b'mod ċar li tmur lil minn kull dbatija, anki saħansitra minn kull inkwiet u kull preokkupazzjoni. Anki saħansitra mill-inkwiet u d-batija tal-moħħ li hu stess kien iġarrab diversi drabi f'ħajtu. Marbut mar-rida tal-Alla kienu l-momenti kruċjali tal-ġurnata. L-Ewkaristija bħala ċentru, iċ-ċentru tal-ħajja, l-kelma mismuha fl-Ewkaristija li kienet il-motor tal-ġurnata tiegħu. It-talb tal-liturġija tas-sigħat, mitlub qima b'devozzjoni, b'attenzjoni għall-kliem tal-Iskrittura, għall-kliem tas-Salmi, il-vista ta' filgħaxija, il-vista tal-qalb. U ħafna drabi ġili semmilna kif kien jagħmel din il-vista anki wara li jkun mar id-dar, mill-Knisja, minn fuq il-bejt. Meta jara l-Knisja tanna dowr minn fuq il-bejt ta' daru. Aħna medijin fil-ħajja tagħna f'attività, medijin f'inizjattiva, għaddejjin minn filgħodu sa filgħaxija. L-istedina ta' Dum Mikiel, jew aħjar l-istedina ta' Ġesu, kif ukoll l-istedina ta' Marija, il-lejla mejxajr li nippruvaw kemm nistgħu fil-ħajja tagħna inħallu l-wisa. Nagħtu importanza. Inkunu attenti u ħafna, ħafna. Mhux biss għax-xewqa tagħna, mhux biss għall-bżonnijiet tal-oħrajn, mhux biss għar-rieda u kultant forsi għal dak li obbligawna n-nies li naħdmu magħhom, għal dak li jikkostrinġuna nagħmlu jew ngħidu, imma fuq kollox aħna msejħin biex nieqfu u nisimgħu lil ħabib tal-qalb kif tant drabi kien isejjaħlu Dun George, il-leħen il-maħbub, kif kien isejjaħlu Dun George u kif kien jirrepeti Dum Mikiel. Ejja nitolbu aħna s-saċerdoti l-lejla fis-skiet ta' qalbna, bl-interċessjoni ta' Danħuna, biex l-Ispirtu ta' Alla jagħtina li nduqu li narfu it-tjubija isbuħija tar-rieda tax-xewqa ta' Alla fil-ħajja tagħna. Jew nitolbuh lil Mulej biex jgħinna ngħixu s-sejħa l-missjoni vera tagħna li nwasslu lin-nies, li nwasslu lill-poplu, u allura l-ewwel iridu nħallu li tasal għandna ix-xewqa ta' Alla.
Tina l-ħlewa tal-ilsna tas-sema biex il-ġieli xraqlek natuħ għal-bħanina li tader li tafer kif ħabbejtna nixtieq nħobbuh qalbi mqazza ta' Ġesu liberik li tfal ċkejknin kebbes fina in-nar ta' mħabtek zomna jekk imwadin. U Alla ejjeħlisni Mulej fit-texenni glorja l-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Alleluja. Alla l-qawwi kif il-ħlejja tnislu b'kelmtek fih dan l-ilma int qassamtom xi ħud fl-ajru iżda oħrajn fl-imwieġ ħallejthom. Nitolbuk mulej biex aħna li bil-mewġ tad-demm tnaddafna ma naqgħux fit-tajn tal-ħtija, ma nerfgħux tal-mewt it-toqol. Isma talbna Missier Twajjeb u int waħdini tiegħu daqsu li ta' dejjem isal bnatkom mal-Ispirtu faraġ tagħna. Amen. Jien sejjaħtlek u int fejjaqtni mulej infaħrek għal dejjem. Nollik mulej għax irfajtni u ma ferraħtx l-dewwa tiegħi bija. Mulej tillajt li mill-mewt ir-ruħi listni minn fost dawk li jinżlu fil-ħofra. Għax ftit iddum is-saħħna tiegħu, iżdomor sħiħ l-imħabba tiegħu. Mela jien fl-aħjar tiegħi żgur li qatt ma niċċaqlaq. Imbagħad ħdbejt wiċċek minni u jien tħawwat għal kollox. Xtieħu int jekk inkun mejjed, jekk jiena ninżel fil-qabar ismani mulej u ħenna lija, kun mulej l-għajnuna tiegħi. Għalhekk ruħi tannilek bla edha, mulej Alla tiegħi infaħrek għal dejjem. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Jien sejjaħtlek u int fejjaqtni mulej infaħrek għal dejjem.
Ħin il-bniedem li jibda ħażen ma jodlu il-mulej. Ħin il-bniedem li ħtijietu maħfura li għandu id-dnub tiegħu mistur. Jimbqajt siket u infena ġismi, jiena u nokrob il-jum kollu. Id-dnub tiegħi jien stqarrejtlek u l-ħażen tiegħi ma ħbejtulekx. Għalhekk kull minu twajjeb lilek jitlob fi żmien in-niket, jekk ifuru il-mijiet kotrana lilu qatt ma jilħquh. Nalmek u nurik it-triq li għandek tieħu, inwissik u nżomm għajnejja fuqek. Ħafna huma id-batijiet tal-ħżiena, iżda min jittama fil-mulej jitħaddan bil-ħniena. Glorja l-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Ħini il-bniedem li jibda ħażen ma jodlu il-mulej. Il-mulej Alla taħ is-seta, il-ġieħ u s-saltna u l-ġnus kollha jaqduh. Niżżuk ħajr mulej Alla li tista' kollox, li jint u li kont tal-li ħadd il-qawwa kbira tiegħek u bdejt is-saltan. U jingħata l-ħlas mistħoq lill-qaddejja tiegħek il-profeti. Issa ġiet is-salvazzjoni u l-qawwa u s-saltna ta' Alla tagħna u s-seta tal-Messija tiegħu. U huma ħarġu rebbieħa fuqu bis-saħħa ta' demm il-ħaruf u bis-saħħa tax-xhieda li taw. Għalhekk ifirħu smewiet u intom li tagħmru fihom. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej Alla taħ is-seta, il-ġieħ u s-saltna. Mill-ittra ta' San Pietru Apostlu. Ifirħu wkoll jekk issa għal ftit żmien ieħor jeħtieġ tgħaddu minn niket ta' ħafna provi. Hekk is-sinċerità tal-fidi tagħkom li tiswa biss iktar mid-deheb ippruvat bin-nar u li jintemm, tgħaddi mill-prova u fl-aħħar ikun jistħoqilha it-tifħir, il-glorja u l-ġieħ meta jidher Ġesu Kristu. Intom lilu ma rajtuhx imma tħobbuh, waqt li issa temnu fih għalkemm ma tarawx, tifirħu fih li ma jitfissirx u ma jitqiex. U jekk tiksbu l-għan tal-fidi tagħkom, is-salvazzjoni ta' ruħkom.
Il-mulej temana b'qamħ mill-aħjar. Xebbana blasel mill-blat. Glorja l-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Il-mulej nizzel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u wolla iċkejknin. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-Ispirtu tiegħi jifraħ falla Salvatur tiegħi. Għaxu xerti nifwiċċo kont tal-qaddejja tiegħu. Iva min issa l-qudiem kull nisa li jibda jsejjaħ li ħilja. Għax is-setan jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar, għaddisu l-isem tiegħu. Il-ħnina tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. U wera l-qawwa ta' driegħu xerret il-dawk li huma mkabra f'qalbhom. Nizzel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u wolla l-iċkejknin. Mela b'kull ġid il-minu bil-ġuħ u l-onja batom il-barra b'xejn. Aħsib Izrael għaddej tiegħu għax ftakar fil-ħnina tiegħu. Bħalma wiegħed il-missirietna b'riżq Abraham u nislu għal dejjem. Lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej niżel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u wolla ċkejknin. Alla u l-għajnuna tagħna, it-tama kollha tagħna qiegħda fih. Infaħruh u b'qima kbira ngħidulu. Mulej ħares lejn ulidek. Mulej Alla tagħna, inta għamilt patt għal dejjem mal-poplu tiegħek. Għatina grazzja li niftakru dejjem fl-emejjel kbar tiegħek. Għamel is-saċerdoti kollha tiegħek ikunu perfetti fl-imħabba. Żomm il-fidili tiegħek dejjem maquda il-koll fi spiritu wieħed fir-rabta tas-sliem. Kun fostna biex is-soċjetà tal-bnedmin fuq l-art nibnuha flimkien miegħek. Tħallix li aħna l-bennejja nkunu tħabatna għal xejn. Ibbat ħafna ħaddiema għal ħsat tiegħek. Wassal il-kelma tiegħek lill-ġnus kollha biex tkabbru ismek. Ilqa lil rabatna u l-benefatturi tagħna mejtin fost il-qaddisin tiegħek. Għatina li ngħixu bil-qdusija biex nistgħu nissiebu magħhom. Fil-waqt li nkomplu nitolbu għar-ruħ ta' Fader Renato Sammut, kif għalinna l-isqof tal-ħin tisir il-funeral tagħha. Nitolbu l-mulej biex il-kawża ta' Dum Mikiel li bħalissa dioċesi qiegħda fil-proċess biex Dum Mikiel jitla fuq l-altari. Isseħħ fija r-rieda tal-Alla u iktar saċerdoti jitħeġġu b'dan l-ispirtu li kellu Dum Mikiel. Għal dan nitolbu.
Ismana nitolbuk mulej. Missirna li inti fismewit, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikull tritint, kif fis-sema hekda fl-ard. Ħobżna ta' kull jum atina llum, għafrilna dnubitna, bħalma ħna nafru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. U Alla, Inti qed tiddawl fis-sema biex idawlu l-lejl u wara id-dlam tferraħ kullimkien bid-dija tax-xemx. Għamel li ma niltaqgħu ma ebda tfixkil tax-xitan f'dan il-lejl li ġej fuqna biex għada ma sbieħ il-jum niġu quddiemek u nroddulek il-ħajr. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u saltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej iberikna iħarisna minn kull deni u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Dal-misteru għarkub tejna, ejjew mela naduraw, u qudiem irrid il-ġodda, sur jitqod ma jispiċċaw. Bitwemmin ġo qalbna nħossu dak li s-sensile jaraw. Lil-missier jinroddu liben, qalbna kollha kull tifħir. Lejhom madberik ta' qalbna, imħabbit narfu it-tihir, lill-Ispiritu li ġej minnhom, ħajru kol xejnin għażmir. Amen. Nidu talba għas-sena pastorali u Alla tagħna. Irrodulek ħajra r-rigal ta' dan iż-żmien li qed tagħtina. Inna narfu li inti missier mimli ħniena u li aħna uliedek il-maħbuba. Inta sew tieħu ħsiebna. Tħallinix inħossuna minsija minnek meta nirsqu lejk ħerqana nitolbuk tenna. Inti l-qana kif aħna. Tħallinix inħossuk il-bot minna meta narfu kemm aħna dajfa nsibuha bitqila biex naċċettaw lilna nfusna. Inta ħfrilna kull ħtija. Tħallinix inħossuk inkurlat għalina imma lanqas li naslu biex nitilfu kull sens ta' dnub. Inti tħobbna bimħabba kbira. Tħallinix ninfirdu bejnietna minħabba pika ejra u mibeda. Intbat lill-istess ibnek biex isir bniedem bħalna. Tħallinix niddisprezzaw lil xi ħadd jew xi wħud minn ħutna u nqisuhom inqas minna. Intbat lill-ibnek biex imut għalina. Tħallinix infittxu l-ewwel interessi tagħna jew tal-familja tagħna.
Intbat fuqna l-Ispirtu Santu li daħħalna fil-Knisja. Tħallinix ningannaw irwieħna u naħsbu li nistgħu nemmnu fik jew niltaqgħu miegħek mingħajr il-komunità li temmen. Ġesu ibnek tagħna lill-Ommu Marija bħala omna. Għatina li nisimgħu tidwi f'widnejna f'moħħna u f'qalbna l-istedina tagħha. Għamlu dak li jgħidilkom hu. Dejjem midjunin lejn il-ħafna persuni li il-mulej jibatilna. Nistgħu nsejħulhom il-benefatturi tagħna ħajjin u mejtin. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikull li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubitna bħal ma aħna naħfru lil min ħati għalina la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija. Glorja l-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Għattijom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem jistruħu ma' fis-sliem nitolbu. Dawwal missier lil-qlubna bid-dawl tal-fidi u ħeġġeġ fina n-nar ta' mħabtek biex fiduċja kbira naduraw fl-Ispirtu u l-verità lil Alla Sidna Ġesu Kristu fis-sagrament tal-artal fejn aħna nemmnu tassew li jinsab u li jgħix wisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nfaħru fl-imkien il-mulej u ngħidu ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierka l-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-demm għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu sagrament tal-artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierka l-kbira Alla Marija Santissima, imbierka l-imqazza u immakulata konġizzjoni tagħha, imbierek it-tluq glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbierek San Giuseppe Arus Kastota, imbierek Alla fl-anġlu u l-qaddisin kollha tiegħu. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, espes nostra salve. A te clamamus, exules filii Eve, a te suspiramus, gementes et flentes, in ac lacrimarum valem. Eia ergo, advocata nostra, illos suos, misericordes oculos, ad nos convertem, et Iesum benedictum
benedictum fructus ventris sui, nobis post hoc exilium ostoendem. Clemens opiam, o dulcis Virgo Maria. Konkludu bit-tlet Ave Marijiet dak li Marija xtaqet minn dal-post. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna tapinu tlob għalina. L-appuntament li jmiss mela it-tieni ħamis tax-xahar ta' Frar.